L-istudenti tal-MKAS għadhom għaddejjin bil-problemi relatati mal-istipendji tagħhom mingħajr ħiel ta' soluzzjoni. Dan hekk kif meta ppruvaw jitkellmu mal-awtoritajiet spiċċaw jintbagħtu minn post tal ieħor. L-aħħar minn sensiela ta' problemi nħolqot meta numru ta' studenti mill-Kulleġġ tal-Mosta irċivew stipendju anqas milli kienu intitolati għalih. Kien hawn li tkellmu mal-uffiċċju responsabbli mill-istipendji u wkoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Madankollu minflok instabet soluzzjoni dawn batuhom ikellmu lill-amministrazzjoni. Iżda meta għamlu dan l-amministrazzjoni tal-MKAS qaltilhom li suppost m'hemmx problemi minkejja li l-istudenti jafu li dan mhux minnu għax irċivew anqas flus milli suppost. Minflok batuhom mill-ġdid għand l-uffiċċju tal-istipendji. Studenti li tkellmu magħna spjegaw li jħossuhom bħalli kieku ballun għaddejjin minn uffiċċju għal ieħor iżda qatt ma jaslu għal soluzzjoni. Din hija l-aktar riċenti minn sensiela ta' problemi li l-istudenti tal-MKAS kellhom jaffaċċjaw matul din is-sena skolastika. F'Jannar li għadda huma lmentaw li mhux qed tittieħed l-attendenza tagħhom jew jekk tittieħed mhux qed tiġi proċessata bir-riżultat li mhux qed jirċievu l-istipendju u aktar minn hekk mhux se jkunu qed jieħdu ċ-ċertifikat fl-aħħar tas-sena. Sa ftit tal-ġimgħat ilu, studenti mill-Istituti tad-Disin u l-Arti kienu għadhom ma rċivewx l-istipendju u lanqas il-grant tal-bidu tas-sena skolastika.